Il-programm Garanzija Żgħażagħ se jkun estiż sabiex jibbenefikaw minnu mal-2000 żagħżugħ. L-għanewlieni ta' dan il-programm huwa li permezz ta' diversi inizjattivi u permezz ta' stediniet personali iħeġġeġ li żgħażagħ ikomplu bit-taħriġ tagħhom. Fost l-inizjattivi, privat bxejn għal dawk li ma jġibux ir-riżultati neċessarji fl-eżamijiet bażiċi tas-sekk u klassijiet ta' reviżjoni għal dawk li ma jgħaddux mill-eżamijiet tal-MCAST fost l-oħrajn. Dan bilan li żgħażagħ ħina ta' opportunità oħra u ma jaqtawx qalbhom mill-istudji. Inizjattiva oħra hija dik tat-taħriġ vokazzjonali għal dawk li ma japplikawx għall-eżamijiet wara li temmu l-istudju fis-sekondarja. Din hija possibbli permezz ta' kooperazzjoni ma' Cedefop, iċ-Ċentru Ewropew għall-Iżvilupp tat-Taħriġ Vokazzjonali. Jekk iż-żagħżugħ xorta ma jitħajjarx ikompli bl-istudji Garanzija Żgħażagħ ser joffri programm ta' esperjenza fuq il-post tax-xogħol. Għandna numru ta' employers li qed joffrulna mijiet ta' work exposure, dawn iż-żgħażagħ ħankunu qegħdin naħdmu magħhom l-ewwel biex naraw x'inhu l-interess tagħhom biex eventwalment imbagħad inqabblu dak l-interess ta' dawn iż-żgħażagħ mal-opportunitajiet li għandna mill-employers Maltin u Ewċi. Din l-inizjattiva ser tibda fis-sajf li ġej u se ddum għaddejja għal 18 il-ġimgħa.